Stewart Healthcare qed timpenja ruħha li toffri servizzi eċċellenti illi ser isarfu f'kura ta' kwalità superjuri għal pazjenti Maltin u Għawċin. Dan ġie ddikjarat mill-fundatur kif ukoll kap eżekuttiv ta' Stewart Healthcare, Ralph Della Torre, waqt laqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja, fejn spjega kif din il-kumpanija Amerikana għażlet lil Malta sabiex tespandi l-operat tagħha fil-kontinent Ewropew, bilan li tingħata għażla wiesa ta' servizzi li joffru l-aqwa kura possibbli lil kull pazjent. B'reazzjoni għal dan, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li sħubija bejn il-Gvern u Stewart Healthcare fuq it-tmexxija tal-isptarijiet Karen Gregg, San Luqa kif ukoll l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ser iwassal sabiex is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna jieħdu żvolta oħra għall-aħjar li fl-aħħar mill-aħħar ser issarraf għall-aqwa kura tas-saħħa għall-pazjent. Filwaqt li esprima s-sodisfazzjon illi Malta toffri servizzi ta' saħħa b'xejn lil kull ċittadin Malti u Ewropew, il-Prim Ministru saħaq dwar l-importanza li dan is-settur tant importanti għal pajjiżna ikompli jitjieb għall-aħjar benefiċċji tal-pazjenti Maltin u Għawċin. Dottor Muscat esprima s-sodisfazzjon li kemm l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM kif ukoll l-Unjon Maltija tal-Qwiebel u l-Infermieri l-MUMN għarfu l-benefiċċji u l-ġid li ser tkun qed toħloq u ġġib magħha din il-kumpanija ġganteska Amerikana fis-servizzi tas-saħħa. Filwaqt li esprima s-sodisfazzjon għal proġett li daħal għalih Stewart Healthcare brabta mal-Iskola Medika ta' Barts f'Għawdex, il-Prim Ministru fisser dan l-investiment bħala pilastru ewlieni li qed jixed l-impenn ta' din il-kumpanija Amerikana li għażlet lil Malta sabiex tħaddem l-aqwa prattiċi fil-mediċina u fl-istess waqt dan il-proġett ser isarraf riżultati eċċellenti li ser igawdu minnhom il-pazjenti Maltin u Għawċin.